Sakristan għal 34 sena. Meta refa mix-xogħol Carmenu Scicluna ħaż vojt kbir. Iż-żmien ma jaħfir għal ħadd u s-solitudni ġarraba. Meta ngħata l-inkarigu biex jorganizza ċentru ta' matul il-jum fil-Birgu madanakollu, ħaxxu qaf muxta u daħal għalija bruħu b'ġismu. Dejna nagħmlu l-attivitajiet, nħorġuhom, nġibulhom it-tobba, nġibulhom professjonali, nies professjonali, ġibna l-pulizija bil-klib, ħadnihom il-ħruġ kollha. Sieħbu Luis Gatt huwa attur stabilit u jattendu wkoll iċ-ċentru tal-Birgu, kemm bħala kontributur u anke bħala parteċipant. Għandi 70 sena u għad ninċekċek xaġi nammulaw, però dik il-jumej li morru magħhom hemm iċ-ċentru inħossni veru relax. Rita Zamit għandha 70 sena. Ila tattendi ċentru ta' ħal-qurmi għal dawn l-aħħar 4 snin wara li romlot. Nħobbhom. Line dancing biex nixqalqu naqra. U l-craft nħobbu ħafna xidejja jukluni jiena. Doris Borci attriċi u anzjana li hija stess tmur tferraħ lil anzjani bit-talenti tagħha fid-drammi li jikdbu ma stess. U nkantawlhom u nagħmluhom ir-rexti u vera jieħdu gost. Fil-jum dini dedikat lill-anzjani, bosta li jiltaqgħu fiċ-ċentri għall-anzjanità attiva esebixxew it-talenti tagħhom waqt Expo li kienet iddedikata għal wirja ta' xogħlijiet artistiċi u ta' snajja li jtellaw bl-appoġġ tal-impjegati taċ-ċentri u anki ta' anzjani oħra sħabhom. Huma ferħu wkoll l-udjenzi bit-talenti tagħhom permezz ta' drama, line dancing, daq tal-pjanu, qari ta' poeżiji, mużika u sfin.